Il-ħidma l-Ewropa maquda kif ukoll biex ikomplu jissaħħu l-proġett u l-ideali Ewropej kienu l-qofol tal-messaġġi li ħarġu minn laqgħat bilaterali li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu fost l-oħrajn mal-Viċi President tal-Partit Popolari Ewropew Antonio Tajani u maċ-ċermen tal-grupp tal-PPE fil-Parlament Ewropew Manfred Weber. Matul il-laqgħat ħarġu aktar biċċar l-ideali komuni u simili ħafna li l-Partit Popolari Ewropew għandu mal-Partit Nazzjonalista. Għaldaqstant il-mexxejja tennew l-impenn li jħarsu l-qudiem fil-ħidma tagħhom anke biex jaraw li jissaħħaħ pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Kemm Antonio Tajani kif ukoll Manfred Weber esprimew is-sodisfazzjon tagħhom ma' Bernard Grech wara li Roberta Metsola kienet eletta b'vot daqstant qawwi bħala l-President il-ġdid tal-Parlament Ewropew. Dan wara li anke huma tawa l-appoġġ sħiħ u b'saħħtu tagħhom. Tajani u Weber spjegaw li bl-appoġġ tagħhom u maraw u għadhom qed jaraw f'Roberta Metsola il-futur tal-Unjoni Ewropea. Ftit sigħat wara l-vot b'saħħtu favur l-MP Maltija eletta fisem il-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech iltaqa' wkoll personalment ma' Roberta Metsola fejn seta' jawgurala direttament għal din il-karika prestiġjuża li issa bdiet tokkupa. Matul il-laqgħat u kien akkumpanjat minn David Casa li issa sar il-kap il-ġdid tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew. Fil-waqt li preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew Simon Busuttil.